Fl-ifrar ta' din is-sena, is-servizz tal-ISP għala 10 snin mitwaqqif tiegħu. Fl-2011, is-servizz beda proġett finanzjat minn fondi Ewropej biex jipprovdi support u assistenza lill-impjegati pubbliċi li kienu qed jesperjenzaw diffikultajiet personali li kienu qed jaffettwahom fil-prestazzjoni tagħhom fuq ix-xogħol permezz ta' partner organizations. Il-proġett kellu aspetti ieħor importanti ta' taħriġ f'livell differenti biex jiżdied l-għarfien dwar dan is-suġġett u kif wieħed għandu jindirizzhom. Matul l-erba' snin tal-proġett, l-ISP ġabar biżejjed informazzjoni li wasslet biex is-servizz tal-ISP ġi stabbilit bħala wieħed mis-servizzi interni biex il-benessri tal-impjegati pubbliċi jiġi indirizzat b'mod professjonali biex ikun jista' jkomplu jwettqu d-dmirijiet tagħhom bil-għana ħari li jipprovdu servizz ta' eċċellenza. Tul dawn l-aħħar 10 snin, madwar 2000 impjegat pubbliku jibbenefika minn servizzi ta' support b'mod individwali li jammontaw għal aktar minn 8000 sija fajnuna kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Dawk li jagħmlu użu mis-servizz ta' support urew rata ta' sodisfazzjon ta' 91%. L-ISP Unit jilħaq dipartimenti u ministeri permezz ta' laqat ta' arfin biex insaħħu l-arfin dwar temi varji relatati mal-benesseri tal-individwu. Biex jaqdi l-bżonnijiet varji tal-impjegati pubbliċi, is-servizz kontinwament jiżviluppa materjal u riżorsi biex jiġu indirizzati sfidi partikolari f'setturi differenti tas-servizz pubbliku. Sallum saru l-fuq minn 800 laqa li laħqu madwar 16,000 impjegati pubbliċi. Is-soddisfazzjon ta' dawk li parteċipaw f'dawn il-laqat laħaq il-95%. Ġi offrut ukoll b'kollaborazzjoni ma' Richmond Foundation taħriġ dwar Mental Health First Aid għal 219 impjegat f'ministeri varji. Għal dawn l-aħħar 5 snin, l-ISP Unit ingħata l-opportunità li jipparteċipa fil-ġimgħa tas-servizz pubbliku permezz ta' konferenzi annwali biex tiġi enfasizzata l-importanza li wieħed joħsieb in-nies. Fis-sena 2014, l-ISP Unit ingħata rikonoxximent mill-EU OHSA għal mod eżemplari kif jaħdem is-servizz. Apparti rikonoxximent lokali, l-ISP Unit kien mistieden jaqsam l-esperjenza tas-servizz fi pjattaformi Ewropej bħala good practice. Mod ieħor ta' kif l-ISP wassal il-messaġġ tiegħu huwa permezz ta' artiklu kitbit regolari fosthom in-newsletter ISP News li sal-lum ħarġu 19 edizzjoni madwar 54 artiklu li ma' newsletter tiġi ċirkolata ma' servizz pubbliku kollu. Mis-sena 2015, is-servizz beda wkoll jikkontribwixxi fil-magazin tal-Pulizija b'artikli mirati għal bżonnijiet partikolari tal-Pulizija. Sabiex jiġu indirizzati l-bżonnijiet varji tan-nies, sar investiment kontinwu kemm permezz ta' żieda fl-impjegati li jaħdmu fih dan l-ISP biex minn erba' impjegati tela għal tim multidisciplinarju ta' 11 impjegat, kif ukoll bit-twaqqif tal-proġett People 360. L-ISP llum iħares il-qudiem biex ikompli jibni fuq l-esperjenza ta' dawn l-10 snin, filwaqt li jespandi s-servizzi ta' support biex dejjem ikun minn ta' qudiem li jipprovdi l-għajnuna fil-waqt.